36 uffiċjal tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qed jingħataw taħriġ fuq teknika marbuta mal-użu tal-ħbula li jintużaw f'ċirkostanzi ta' emerġenza. Id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psaila spjega li dan it-taħriġ se jirriżulta utli ħafna f'operazzjonijiet ta' salvataġġ minn postijiet ta' ċertu qoli bħall-irdumijiet. F'dawn is-sitwazzjonijiet jintużaw biss ħbula bħala metodu ta' salvataġġ kif l-użu ta' tagħmir ieħor ma jkunx possibbli. Dan il-kors jirrikjedi li ikonna 36 uffiċjal f'dak li ngħidulu rope access li sitta minnhom imbagħad ħajilħqu instructors. Din il-metodoloġija qegħdin nużawha biex imbagħad l-instructors tagħna ikunu kapaċi jgħallmu l-kumplament tal-forza fuq medda ta' snin. Wieħed mill-uffiċjali spjega kif it-taħriġ qed jingħata skont standards internazzjonali huwa l-ewwel kors tax-xorta tiegħu fil-pajjiż. Apparti li ġejna certified fuq it-teknika li diġà nużaw, tallimna u qed nitgħallmu teknikalitajiet differenti biex jintużaw f'postijiet fejn l-iktar huma renomati għalina bħal l-aħrax tal-mellieħa, arlapsi, l-imtaħleb, postijiet fejn hawn qoli mhux ħażin. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri segwa mill-qrib sessjoni ta' taħriġ u tkellem mal-uffiċjali dwar l-esperjenza tagħhom. Huwa saħaq li dan l-investiment huwa strumentali biex l-uffiċjali jimxu l-qudiem fil-karriera tagħhom u jisfruttaw il-potenzjal tal-abiltajiet tagħhom. Fil-Protezzjoni Ċivili għamilna u inkomplu nagħmlu qabża kbira fil-kwalità il-qudiem. U dan qed nagħmluh mhux biss fl-infrastruttura, mhux biss fl-għodda li l-ħaddiema tagħna jużawh, mhux biss ukoll fil-kondizzjonijiet u drittijiet tal-ħaddiema, iżda wkoll fit-taħriġ li jirċievu l-ħaddiema.